Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Edukazzjoni Therese Komodini Kakija ippretendiet li Martin Scicluna li jmexxi l-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla ma jitkellimx dwar l-avviż legali li jirregola l-akkreditazzjoni tal-universitajiet. Dan minkejja li huwa l-persuna li jmexxi l-istituzzjoni li trid tara li dan l-avviż legali jitħaddem sew u li jinżammu l-ogħla livelli fil-qasam tal-edukazzjoni ogħla. Komodini Kakija qalet dan wara li fil-ġimgħat li għaddew dikjarazzjonijiet ta' Scicluna li l-Partit Nazzjonalista jikkwota ħafna meta jikkritika lill-Gvern ġabu fix-xejn il-kritika tal-istess partit fuq is-suġġett. L-ebda kummissjoni indipendenti ma hija mitluba bil-kompetenzi tagħha li toħroġ u titlob biex tiddefendi xogħol politiku. Fl-istess ħin Komodini Kakija qalet li jiżomma l-pożizzjoni tagħha u ma taqbilx ma' Martin Scicluna li jassigura li l-avviż legali se jżomm il-kwalità fl-edukazzjoni. Għaldaqstant staqsejniha mingħand min ħadet il-parir iżda ma riditx tgħidilna. Jiena il-pariri nuħdhom mingħand min verament huwa effettwat minn dak l-avviż legali. Tieni ċans ħanirrispondik. Fuq il-versjoni ta' Martin Scicluna diġà irrispondejtek. Fl-aħħar ġimgħat Komodini Kakija u l-kap tagħha Simon Busuttil użaw kull tip ta' kritika brabta mal-proġett tal-American University of Malta u hawn qalu affarijiet li wara rriżulta li mhux minnhom. Fost oħrajn mhux minnu li Ministru jew xi ħadd ieħor jagħti liċenzja edukattiva lil min jidhirlu mingħajr ma jkun hemm due diligence serja u kif infassla fil-liġi.